Tliet ġimgħat wara li tilef l-elezzjoni ġenerali l-kap nazzjonalista Bernard Grech għamel ix-shadow cabinet tiegħu li fih ma ġew assenjati l-ebda portafoll lid-deputati nazzjonalisti Chris Said, Mario De Marco u Carmif Subbonnici. Matul il-jum ta' tnejn, Bernard Grech beda jibgħat għal deputati nazzjonalisti u dawn bdew jiġu magħrufa bil-portafoll li qed itihom il-kap b'rapporti jgħidu li Ray Bezzina, anki jekk irreżenja, kienu li beda jażel x'jingħata lid-deputati nazzjonalisti. L-istqarrija uffiċjali mill-Partit Nazzjonalista dwar ix-shadow cabinet ta' Grech intbagħtet tard filgħaxija bin-nies fl-istamperija jgħidulna li dan sar bi skopu bilan li kważi jkunu għaddew il-bulettini prinċipali kollha tal-aħbarijiet fuq it-televiżjoni. Karola Kolina li wara li Jason Azzopardi ma telax fl-elezzjoni, sorsi għalunna li jassumi l-irwol tal-perċimes tal-Blue Heroes baqa b'saħħtu fl-għażla tal-portafolli nata u fil-fatt se jkun kellim għall-ġustizzja. Is-sorsi tagħna fid-dar ċentrali għalunna li n-nies tal-establishment nazzjonalista li anke jkunu għall-protesti ta' Repubblika u l-Occupy Justice insistu mal-kap li l-portafoll tal-ġustizzja ma jieħdu ħadd ħlief xi ħadd min-nies qrib ta' Repubblika u għalhekk ingħata l-propju hu il-President tal-Għaqda Repubblika. Nifhmu wkoll li kien hemm it-trikki trakki meta Chris Said ma natax l-inkarigu li jkun il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex u għalhekk baqa' b'xejn minħabba Alex Borg li huwa qrib l-eks Ministru Nazzjonalista Giovanna De Bono. Hawn nifhmu li n-nies ta' De Bono rridu jpattuha lil ta' Said. Chris Said kien ħadem il-kampanja ta' Bernard Grech biex tqaċċa Adrian Dilja minn kap u fil-fatt pretenda li hu jibqa' l-kelliem għal Għawdex. Is-sorsi tagħna qalulna li Sajda mill-ċara li jew jieħu Għawdex jew xejn. L-istess baqa' b'xejn Mario De Marco li kien il-kellim għall-finanzi u fil-kampanja elettorali li għaddiet ftit li xejn der. Għadu mhux magħruf jekk De Marco maċċettax dak moti mit-tmexxija nazzjonalista jew ma rridx portafoll bħalma kien għamel Adrian Delija fl-ewwel shadow cabinet ta' Bernard Grech li kien sar aktar minn 3 xhur wara li laħaq kap. Robert Kutajjer sib qawwieb tal-Oppożizzjoni fil-waqt li Tony Bezzina li fil-kampanja ġifdat biex jimbotta il-proposta ta' Trek l-Estrem issa nagħta portafoll differenti u issa se jkun kellim għall-agrikoltura u s-sajd. Claudette Buttigieg, oħra tal-Blue Heroes, ingħatat portafoll wiesa fil-waqt li Beppe Fena Kadami ingħata l-portafoll ta' kellim għall-affarijiet barranin u l-kummerċ biex ħal portafoll ta' Carmif Subbonnici lu wkoll spiċċa mingħajr portafoll. Is-sorsi tagħna qalulna li l-irwol ta' Fena Kadami ngħata bi skop biex ikompli jibgħat il-messaġġi tal-Oppożizzjoni barra minn Malta. Markent Nisammut li kien mar jiġbor il-firem biex jitqaċċa Adrian Delija ħal qasam tal-enerġija minn ħalq Ryan Kallus lis sena tal-infrastruttura. Adrian Delija din id-darba ħal portafoll ta' trasport wara li fix-shadow cabinet ta' qabel dan ma kien aċċetta xejn. Intant il-Viċi Kap David Aġus ingħata l-irwol ta' Deputy Speaker.